Il-jum tal-Ħadd kompla l-briju ċ-ċelebrazzjonijiet tal-Karnival fil-Belt Valletta. Fost oħrajn irrenjaw il-kuluri, il-Karrijiet, is-Żfin u l-bluha. L-aktar li spikkaw il-Ħadd wara nofsinhar kienu n-numru ta' żeffina minn diversi kumpaniji differenti. Tkellimna ma' żeffina li għalkemm ta' żgħira diġà jidher fiha dedikazzjoni kbira għall-Karnival u l-arti tas-Żfin. Jiena nieħu sehem fil-kumpanija għax vera nieħu gost, Karnival jogħġobni ħafna jiena. U nixtieq li kulħadd ikollu dik il-tradizzjoni li jiġi l-Karnival jieħu gost magħna wkoll. Il-preparazzjonijiet tal-Karnival jibdew minn diversi xhur qabel, kważi mill-jiem tal-Karnival preċedenti. Fuq il-ħsieb jibda eżatt kif jgħaddi l-Karnival. Mbagħad ovvjament eżatt ftit wara nibdew nippreparaw il-kostumi għal-ħabta mbagħad ta' Settembru, bidu ta' Settembru nibdew iż-żifna u naturalment il-karru jibda għal-nofsa u s-Suwisu. Fil-Karnival din is-sena tispikka ħafna s-Satira Politika b'numru ta' Karrijiet u Maskaruni juru diversi politiċi kif ukoll preżentaturi popolari fuq it-televiżjoni. Jidher ukoll li sa issa dan il-Karnival kien wieħed mill-aqwa anke ħdejn snin oħrajn u dan jixdu numru kbir ta' persuni li diġà żaru il-Belt Valletta f'dawn l-aħħar jiem. Jisbaħ aktar aħjar mill-inħal oħra fuq il-Furjana. Ħafna sabiħ, karrijiet sbieħ, spettaklu, ordinazzjoni, proset, kollox organizzat tajjeb, għaw ħafna sabiħ. Sabiħ ħafna kienet, ħaġbitni ħafna, biż-żeffina u kollox, sabiħ ħafna. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Karnival jibqgħu għaddejjin sa nhar it-tlieta fejn isir l-għeluq bil-grand finale fi triq Sant'Anna il-Furjana.